Rapport tal-Bank Ċentrali ta' Malta juri li s-sena l-oħra l-ekonomija Maltija kibret b'4.4% fil-prodott domestiku gross. Il-Bank Ċentrali saħħa li tkabbir baqa' fuq il-medja storika tiegħu u kien xpronat mid-domanda domestika. Ir-rapport jispjega li l-inflazzjoni f'Malta battiet għal 1.5% fl-2017 minn 1.7% fl-2018. Il-Bank Ċentrali spjega li għalkemm il-prezzi bl-imnut telgħu xi ftit dan ġie wkoll mill-infiq tat-turisti. Is-sena l-oħra naqas ukoll id-dejn fil-prodott domestiku gross hekk kif pajjiżna kompla jamministra bilanċ pożittiv fil-kaxxa ta' Malta. Filwaqt li l-bank irrimarka li fi żmien qrib il-prodott domestiku gross ikun affettwat minħabba l-imxija tal-COVID-19, is-sena d-dieħla pajjiżna mistenni jkompli jara tkabbir. L-użu tal-ispazju fiskali maħluq fi snin reċenti u l-istimulu monetarju mħabbar mill-Bank Ċentrali Ewropew f'Marzu ta' din is-sena għandhom jgħinu jtaffu ftit l-impatt negattiv tal-COVID-19 fuq l-attività ekonomika f'Malta, saħaq il-Bank Ċentrali, li kompla mal-Aġenzija Internazzjonali ta' Kreditu u l-Fond Monetarju Internazzjonali jinnota li pajjiżna qiegħed f'qagħda fejn jista' jimmanuvra fiskalment għaliex l-ekonomija ta' pajjiżna hi waħda reżiljenti. Il-Bank Ċentrali ta' Malta spjega li s-sena l-oħra l-bilanċ tal-bank kompla jespandi u laħħaq aktar minn 9,288 miljun euro. L-qlieħ mill-operat tal-bank qabel it-trasferiment tal-provvedimenti żdied minn 38 miljun euro fl-2018 għal kważi 50 miljun euro fl-2019. Dan ġie primarjament minħabba żieda fil-qlieħ kapitali mill-beħ tat-titoli u qlieħ realizzat mill-likwidazzjoni parzjali ta' fondi amministrati esternament. Il-bank spjega li tnaqqis fit-telf fir-revalutazzjoni tal-prezzijiet fuq titoli ikkontribwixxa wkoll b'mod pożittiv wara trasferiment ta' 18 miljun euro għal provvedimenti l-ammont ta' 31 miljun u nofs kien pagabbli lill-Gvern ta' Malta.